U issa ħan nitkellem naqra fuq xaħat li huwa pjuttost qrib tiegħek. Jason Azzopardi. Sewwa. Ovvjament intom qrib ta' xulxin timmilitaw fl-imkien, eċetera, eċetera. Jason huwa fil-fema tiegħi l-iktar bniedem voċiferu, l-iktar membru parlamentari voċiferu kontra l-korruzzjoni, mleħen li bla dubju fl-istat li qegħdin fil-parlament, fil-qagħda parlamentari neħtiġuh. Però it-taqtija fl-arena pubblika mal-korruzzjoni qiegħda tintilef. U b'konsegwenza u anke għal raġunijiet oħrajn, anke jiena ftit xettiku ta' Jason Azzopardi wkoll, nixtieq nagħmel naqra analiżi tiegħu miegħek. Mela, jiena għadu ħafna affarijiet fuq Jason Azzopardi, anke għax ħanelek għalfej. Anke għax ġili ngħid xi affarijiet jiena fil-pubbliku. U għedu li għax ma tarax tal-qabar ta' Kristu, għax ma tarax tal-fekruna, għax ma tarax eċetera, eċetera. Ivri, jiena sa ċertu punt ikun hemm qed jistidinni biex inġor salib ħaddieħor li. Kif qed tagħmel intlili? Nixtieq le, bħalissa mhux qed ngħidlek, mhux qed nattribuxxi ħtija lejk sewwa. U kien naqa' kumment defensiv li ma karatterizzax il-bqija tal-konverzazzjoni dak. Però prepara ruħi. Bnejt qed tibni każ. Le, u naħseb każ li importanti li nitkellmu dwaru. Sewwa. Jiena fil-bidu meta għatlek nixtieq li jkun hemm li nsibu common ground u għatlek li mhux se tkun faċli u li ħadd tkun sinċira. I meant it. Issa, mela, Jason Azzopardi, naqbdu ġraja waħda li tal-famuża tal-qabar ta' Kristu sewa. Mela Jason Azzopardi għamel dak li jena nekkonsidra għat pjuttost puerili naqa meskin li speċa ta' ċempel rejfenek, għallus ma jena sejri Tel Aviv ta' li impliċitament da għet jitolbu speċa jtieħ dil-btala rigal. Semmek toġobni l-ħaġa? Le. Minstab li kiser il-kodiċ tal-etika? Iva. Dik il-ħaġa toqgħod sew maġon? Le. Hemm ekwivalenza morali bejn dak li għamel Jason Azzopardi u jinnaf membru parlamentari li ġbor 9,000 minant negozjant biex umbat jew ngħidu m'hemmx kawżalità m'hemm korrelazzjoni. Qudiem udjenza Ewropea u jgħid li l-elettroga żgur ma kellex taqsam maqtil ta' Defni. Hemm dik l-ekwivalenza morali fucking ovvja li m'hemmx. Sewwa. Issa, u anzi min jgħid li hemm huwa jew giddi propagandist qarri u dispeċi nismer dik ix-xorta ta' nies. Jew inkella qed jiġi manipulat minn dawn in-nies. Però mbagħad hemm l-istorja ta' partikolarment ta' din l-istorja qed nitkellmu dwarha, Jason mbagħad ikun qiegħed fuq il-programm Extra ta' Salvu Xavier Balzan. U Xavier isaqsih jgħidlu smajlu inti l-familja Fenek ġieli tawk xi ħaġa u jgħid le. Ma jgħidx li eżatt, l-ewwel speċa jisfen naqra madwara u meta taraħ ovvjament dat jidher skomdu. U hemmhekk kellu l-opportunità li speċa jkun sinċir u ma ħadix. U hemmhekk jaqgħad tieni del fuq l-audit morali ta' Jason Azzopardi. Jason mbagħad jagħmel ħaġa oħra li jiena għadni sissa ma nistax nifhem għalfejn għamela. U anzi kważi tinstema' isa xi ħaġa mill-Joseph Muscat playbook fejn da mar fuq il-Facebook page tiegħu u saħaq li din hija ħrafa mfassla mill-edewwa tiegħu biex jiddiskreditawh u biex ta' b'konsegwenza jiddiskreditaw din l-imħrafa ta' Tel Aviv. Okay. So, biex jiddiskreditawh mill-xogħol li jagħmel. Issa, il-problema li nofs dak l-statement huwa veru. Biex ta' għamluha biex jiskreditaw. L-edewwa għamluha biex jiskreditaw il-Jason Azzopardi u b'konsegwenza x'jafu wkoll
One, dawk l-edewa bli uħut minnhom huwa edewa tiegħi u tiegħek ukoll. U tu, meta jiskreditaw dak li qed jgħid Jason, qed jiskreditaw dak li qed jingħad b'nadi oħra li jixbaħ ukoll il-Jason. Il-problema hi li n-nofs liħor ta' dik l-istqarrija mhuwiex kitba, mhijiex ħrafa din il-ħaġa. U speċa biex nużaw forsi l-analogija u li ħob jagħmel Jason Kristjani, speċa għek tfakkar naqaf San Pietru li ċaħat il-Kristu 3 darbit. Iktar minn hekk li u jdina hekk fejn vera inħoss li ma fx nifsit mitlu fuq għal-affari, għax jiena għandi udjenza, sewa inti għandek udjenza, u taf x'relazzjoni hemm man-nies li qegħdin fl-udjenza tagħna, li hemm ħafna fiduċja. Il-fatt li Jason kien komdu immur fuq il-paġna tal-Facebook fidejhu fejn jaf li hemm ħafna nies li qed jafdaw dak li jgħid u qed jużawh bħala xi xorta ta' kumpass morali. U jikdeb, jaf li qed jikdeb u jikdeb, għalija hemmhekk għandi hemmhekk jibdew il-problemi spiex l-affarijiet l-oħrajn huma spiex ta' sa fej ħada l-ostra vjaġġ biex mhux se nivvotalu żgur għax ma toġobniex dik ix-xorta ta' politika. Però mbagħad ishom l-affarijiet kellu ċans iwaqqafhom u ma milix. Issa meta dik il-ħaġa żewwiġa ma dak li Jason jirrappreżenta sewwa, bħal madna l-ewwel huwa l-iktar MP voċiferu kontra l-korruzzjoni. Issa l-affarijiet immultiplika ruha sa tali punt li dik l-ipokrezija mbagħad tibda toħnoq il-bqija tal-proġett. Ġifieri tibda tidwi. U issa jiena u oħrajn bħali speċjalment minix għalla xi ċekka vara. Iridu jgħodu jikkontendu ma daw it-rows li għodu jgħidu għax ma tarax il-qabar ta' Kristu, eccetera, eccetera. U f'dal punt biex ta' Jason jisir liability għal proġett. U naħseb li meta mbagħad dik il-ħaġa kollha iżewwiġa ma' dil-problema kbira ta' oġġettività meta niġru għal ħwejjeġ morali u etiċi, hemmhekk naħseb jiena nħoss li hija antipatija ġustifikabbli li nħoss. Ġifieri jiena nifhem tal-bniedem li żgara u nerġa' nisħaq m'hemmx moralità, m'hemmx ekwivalenza morali għal l-affarijiet kollha li għamilna. Imma l-fatt li kellu ċans jiskuża ruħu jgħid hija dak il-vjaġġ ħattu għaxi għas fil-fatt hija relevanti fl-istorja ġvida jiena kif nifhimha jien. Il-mument li sar jaf li da se jkun l-avukat parti ċivili tal-familja Garwana Dalizja, da kellu jgħid isma' men. Full disclosure, jiena darba minnhom ċempilt il-dalalla u tlabtu hekk. Jien niskuża ruħi, nixtieq inkompli niġġieled it-taq tiegħu u ħanimxu minn hawnhekk. U kienet tkun fucking ġest nobli. Li hu jgħid isma' jiena nifhem li jiena parti minn dil-kultura mnejka ta' mhux esatt klientelizmu imma li hemm speċta dan il-conduit faċli bej ċerti negozjanti u l-politika. U żbaljajt, mhuwiex ġnub mejjed, nkomplu minn hawnhekk. Imma dik il-ħaġa ma milix. Naħseb tagħti wisq munizzjoni lil min qed jipprova jfixkel traġitt ta' dal-ġens li l-verità. ħanna id-lek sensila ta' affarijiet, pero ħanibda fuqja bil-Jason Azzopardi. Bl-ikbar sinċerità, jina jiddispjaċini li l-imperfezzjonijiet tiegħi huma riflessjoni fuq il-kawża. Li l-imperfezzjonijiet tiegħi huma riflessjonijiet fuqi illi il-passat tiegħi dak li għamilt fej kont, l-attitudini tiegħi, il-personalità tiegħi, illi dawk jenna fissru li jinti jek tarani fit-triq tevitani. Anki meta tnajt xi ħaġa li taqbel magħha u ġejt protesta meta jinsejjaħtlek. Imma niġi għax tant naqbel mal-protesta li ġej minkejja Manuel Delija, mhux minħabba Manuel Delija. Sinċerament jiddispjaċini, għax inti ġejt.
U naf li hemm ma ġiex għax hemm Manuel Dirija. U jiddispjaċini, mhux għax jien qed nitlef. Jien naf sostenituri u relazzjoni u xi ħbiberija. Dak jiddispjaċini ma dak il-problema tiegħi. Il-konsegwenzi tal-imperfezzjonijiet tiegħi insofrihom jien. Imma jiddispjaċini għax tbagħt il-kawża li veru sinċerament nemmen fiha. Jien marrit u naf li tiġri, marrit il-ħadd li għax jien imnejjek jien jgħid jiena mhux se noħroġ nipprotesta biex jirresenja Joseph Muscat. Jiena nixtieq li hemm xi ħadd ieħor illi kulħadd jaħseb li mhux imnejjek biex ikun hemm kull min jixxerja l-kawża tiegħi għax qiegħed hemm għal dik il-kawża. Mela jiena nirrikonoxxi l-imperfezzjonijiet tiegħi x'irid inkun għami. Alright? U min ma jiffanzjanix u ma jgustanix, mhux neċessarjament għandu tort. Jiġifieri ili nerfa' is-salib tal-aspetti ħżiena tal-karattru tiegħi, omri kollu. U weġġajt nies won, sħara li n-nies jien ma kellix is-saħħa morali li nippreserva l-ewwel żwieġ tiegħi. Jien responsabbli ta' dak il-fatt. Ġalt il-min weġġa. Weġġajt, ġifieri naf li inkapaċi nweġġa u sinċerament issa għal-kawża tal-ġustizzja, għal-kawża tat-talba il-defnit il-familja tagħha jingħataw li ħaqhom, illi Malta titgħallem minn dil-mostrużità ta' żball li għadna tnejxu bih, jiddispjaċini ħafna illi b'emili u bil-karattru tiegħi jien ta' żvantaġġ għal dik il-missjoni li nemmen fiha jien. Issa nista' nagħlaq ġo kaxxa jew nista' ngħid kif tajt kuljum meta tqumu. I want to be a better man. Ġifieri nixtieq li impatti ta' dak illi għandi għalfej jiddispjaċini għalih, però għandi għalfej jiddispjaċini. Issa fuq Jason Azzopardi. Għatlek l-ġumat qabel għatlu Daphne Caruana Galizia ktibt artiklu. The problem with Daphne Caruana Galizia is that there's only one of her. The problem with Jason Azzopardi u hemm oħrajn. All right? Hemm oħrajn. But the worst problem hija li he's a seriously rare breed. Mingħajr ma meri xej minn dak li għattint fuqu, għal żewġ raġunijiet. Waħda jekk irid jiddefendi ruħu, jiġu jiddefendi ruħu. Right? It-tieni għax hemm affarijiet li mhux posti niddefendihom. Però inżid ma dak li għattint fuqu, affarijiet oħra li rrid ngħid fuqu. Illi ir-riskju li qed jieħu kuljum, il-kuraġġ li qed jieħu kuljum biex jitkellem fuq nies li hu jaf li ġa waslu biex joqtlu il-minijat ostaklu għal dak li jridu jagħmlu, huwa xi ħaġa li naf li ħadd ieħor ma jagħmilix għax m'għandux il-kuraġġ miġnun ta' Jason Azzopardi. Jiġifieri li jaf Jason Azzopardi ma jafux biss, però jien naf min jaf dak li jaf Jason Azzopardi. U għax jew għax jibża, jew għax jagħmel kif għattint, ma jiena mhux qed naħseb għat-tfaqlu, naħseb għal-ġob, naħseb jew għax huwa kompliċi fil-ħażen li Jason Azzopardi jaħdem biex jikxef. Jew tbit, jekk mhux jaqbeż għalih, jekk mhux jitħallas biex jiskreditah. U meta tiskredita lil xi ħadd, ma tiskreditax billi tikdeb fuqu. Tiskreditah billi taqbad verità. All right? U tpoġġiha barra mill-kuntest tal-kompletezza tagħha.